Feluq l-10 sena minn kemila xandar fost il-komunità Beltija, Radio City missib bdiet esperjenza ġdida ta' xandir mis-sede tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallette fit-Triq Repubblika l-Belt. Id-direttur u manager tal-istazzjon fuq il-frekwenza 98 FM, Carmelo Zammit, tan aktar tarif dwar dan il-ftehim. Issa biftehim u jenna ġifieri tentattivi biex ninaqdu ma' La Vallette, biex aħna niġu fis-soċjetà ta' La Vallette biex nkunu ġewwa Strada Reali il-post fejn jixraqlu radju tal-Komunità Beltija. Ilħaqna dak il-ftehim fejn huma offrunna il-premises, aħna nxandru minn hawnhekk huma jagħmlu l-parti tagħhom, ikollhom il-ħin tagħhom fuq l-istazzjon u jwasslu l-vuċi tagħhom ukoll bħala soċjetà. Ma jistax jonqos li bi-studios ġodda, Radio City kif ukoll Radio La Vallette ħejjew skeda mżewqa ta' programmi varjati li wieħed anki jista' jsegwi online permezz tal-live streaming. Mis-soċjetà La Vallette għandhom programmi ta' marċi, għandhom programmi fejn intervistaw in-nies, jiġifieri, programmi ta' kultura. Nistgħu ngħidu l-programmi kollha u bħala Radio City mmexxu l-programmi kemm ta' informazzjoni kif ukoll ta' mużika biex nippruvaw noqgħdu l-gosti ta' kulħadd. Fi kliem il-President tas-soċjetà, Jonathan Grima, din kienet kisba importanti għaliha kemm minħabba l-fatt li l-banda bħalissa ma tistax issemma leħinha kawża tal-pandemija u anki biex twessa l-vuċi tagħha 3 snin qabel anniversarju importanti għaliha. Is-soċjetà qed taħseb kif għadlek għal 150 sena ħajkonna festi u ċentinarji kbar kif tafu intom bħala nazzjonali u bdi s-sistema ta' radju tal-Komunità Beltija nistgħu nxandru l-affarijiet li qed isiru fis-sede tagħna minna u minn qdiet oħrajn tal-Belt Valletta. It-tnedija ta' din il-kollaborazzjoni li anki ġi fis-seħħ kuntratt quddiem notar pubbliku saret fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet is-sef filgħodu li fiha l-istudios ġew imbirka mill-Arċipriet tal-Kolleġjata ta' San Pawl il-Kanonku David Cilja.